Dan il-Bord stħarreċ kazi ta' inġustizji bil-menti li morru lura għal-seba snin qabel. Kollox sejkunu tletin il-membri tal-Korp tal-Pulizija li se sejgawdu minn deċiżjonijiet li sewu parti mill-inġustizji li saru mal-Pulizija fl-moddin. Meta' ma' mal ministru għall-Interno Sigurta' Nazjonali Karmelo Abela u il-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija, Abela qalb kollox il-Bord u 81 applikazzjoni li minnom 30 ġew il ua Fisser kif 20 persuna oħra minn barra dawk prezenti għat ċerimonja ta' t u li għadhom qed iservu jew servew fil-korp mistennija jirċivu benefiċċji oħrajn. rakomandazzjoniet rakkomandazzjonijiet kienu li nuqqas ta' promozzjonijiet pereżempju għal surġenti maġġuri u anki trasferimenti Kienem hemm forsi ingħata trasferiment li jħat jinnota li ma kienx forsi f'postu. Il-fatt il-gvern imbarka fuq eżerċizzju fix-xhur li għaddew.

l-ment li jkunu saru u ntlaqgħu bosta minnhom skont il-kriterji li kienu stabbiliti diġà twaqif tagħhom biex inġustizzji li saru fi żmien amministrazzjoni preċedenti jiġu msewwija. Kienu wieħed u kas li ma ġewx aċċettati, 25 minnhom ma ntlaqgħux għaliex għaddew aktar minn seba' snin minn mindu seħħ il-każ fil-waqt li tmin ta' għadhom għaddejn il-proġeturi fil orti Dan fil-waqt li każ wieħed qiegħed qudiem il-bord tal-Pulizija u kienu seba' l-każijiet l-oħra li l-bord ma kienx f'pożizzjoni li identifica și în justiția fiom.